Is-sitwazzjoni fl-Emkast għadha staġnata dan minkejja n-numru ta' azzjonijiet industrijali li saru fejn l-edukaturi nġabru barra l-entratura prinċipali tal-Emkast fraħal ġdid taħt strajk. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo, NetNews staqsa dwar is-sitwazzjoni preżenti u jekk hemmx il-possibilità li tinstab soluzzjoni għal ġid tal-istudenti, l-edukaturi u l-istituzzjoni edukattiva innifisha. Fil-fatt il-Ministru qal li hemm diverġenzi. Nawgura li naslu. U nixtiequ naslu. Ġifieri hemm impenn li naslu. Żgur li mhux pjaċir ta' ħadd naħseb jien, żgur li mhux pjaċir ta' ħadd li s-sitwazzjoni tkompli titwal la l-lecturers infushom, la l-istudenti, ġifieri impenjati li nagħtu mbuttatura biex naslu. Hemm prospettivi għaliex jekk wieħed janalizza ftit x'qed titlob l-MUT u l-Emkast fejn waslu s'issa fin-negozjati. Hemm konverġenzi mhux ħażin. Hemm diverġenzi li jridu jiġu affaċċjati u se jiġu affaċċjati. Nixtieq kieku ngħidlek, vera nixtieq, imma naħseb inkun sempliċement ikun qed inwieġbek biex ngħid li iva għandi data, ma li nista' nigarantilek u li ħanamlu l-isforz kollu tagħna biex naslu kemm jista' jkun malajr. NetNews għamel kuntatt mal-Union tal-Għalliema fejn sar magħruf li wara l-konferenza tal-aħbarijiet saret laqgħa oħra mal-Ministru fejn ġew diskussi id-diverġenzi. Issa hemm laqgħa oħra skedata aktar tard din il-ġimgħa. Madankollu l-MUT qalet li d-direttivi li tħabbru fis-16 ta' frar se jibqgħu fis-seħħ dawk li ma jippubblikawx jew ma jipprovdux xi tip ta' riżultat ta' eżamijiet jew assignments fost l-oħrajn. Minn Novembru li għadda l-Union tal-Għalliema, l-MUT u l-Gvern ilhom għal xhur sħaħ f'disgwid dwar il-kundizzjonijiet tal-edukaturi fl-Emkast. L-MUT kemm il-darba tennit li bil-proposti mresqa mill-amministrazzjoni u kelliema tal-Gvern qed jippruvaw joħolqu kategoriji ta' edukaturi tat-tieni u t-tielet klassi u diskriminazzjoni bejn l-edukaturi tal-Emkast u l-istituzzjonijiet edukattivi oħrajn.